Abode on the Rock, festival ġdid li se jittella f'Għawdex u li mistenni jiġbed leħ mal-1500 viżitatur fil-parti l-kbira mir-Renju Unit. Dan il-festival li se jittella bejn it-8 u l-10 ta' Ġunju għandu lista eċċellenti ta' DJs f'kull avveniment. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li dan il-festival mistenni jiġġenera 630,000 euro fl-ekonomija fil-waqt li jkunu affettwati 1100 impjieg. Naħseb din hija xi ħaġa importanti biex nassiguraw li Għawdex issir destinazzjonerija mhux biss tkun supplement għal Malta, imma noħolqu wkoll destination go-to. Il-Ministru Mizzi qal li dan se jsaħħaħ il-kalendarju tal-avvenimenti għat-turisti f'pajjiżna. Fil-fatt, is-suq tal-festivals f'Malta li kull ma jmur qiegħed jikber qed joħloq raġuni għal żgħażagħ biex jiġu Malta għall-ewwel darba. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana qalet li dan se jkompli jiddiversifika t-turiżmu f'Għawdex. Dan huwa mod differenti ta' kif nippromovu lil Għawdex bħala destinazzjoni distinta b'varjetà ta' attivitajiet li jolqtu etajiet differenti kif ukoll anke gosti differenti. Permezz ta' dan il-festival rinomat li se jkun imqassam fuq numru ta' avvenimenti fosthom beach parties u boat parties, l-ekonomija ta' Għawdex mistennija tieħu mbuttatura oħra l quddiem. Xhieda oħra tal-ħidma tal-Gvern u l-Awtorità għat-Turiżmu u ta' dak li kapaċi joffru l-Gżejjer Maltin.